Siġġewew l-ambjent rurali tiegħu jeħtieġ li jkunu mħarsa f'kull waqt minn kien il-messaġġ ewlieni tas-siġġewin kif il-Kunsill Lokali permezz ta' konferenza tal-aħbarijiet saħaq li qed isir xogħol illegali fiż-żona ta' triq Burġa Brun fit-triq l-Imqabba, żona li tinsab eżatt biswit il-Limestone Heritage Wirt mhux biss nazzjonali imanki dinji. Net News għal-kumment tal-Minority Leader Nazzjonalista Julian Borg illi spjegana f'aktar dettall il-pożizzjoni tal-Kunsill u l-ħidma tiegħu tal-Kunsilliera eletti f'isem il-Partit Nazzjonalista Francine Farrugia u Gillian Farrugia Paċ. Aħna siġu għandna waħda mill-ikbar żoni rurali li għandna f'Malta, u allura dik għalkemm hija xaġa sabiħa ħadd fissell li għandna numru ta' sfidi. Waħda mill-ikbar sfidi li għandna preżentament hija l-sfida li għandna hawnhekk warajna. B'numru ta' xogħol li qed isir b'mod abbużiv, hemm materjal li qed jintefa, nistgħu nqol kważi ġiet kreata muntanja, hemm scrapyard ukoll li qed tiġi kreata u dan qed ikompli jżid mal-problemi li għandna f'dik iż-żona tal-lokalità. Iktar minn hekk ġiet mitfu applikazzjoni mal-awtorità tal-PNR sabiex din li ħanejdu hekk muntanja ta' materjal tiġi sanzjonata. Dan għalina u għar-residenti tagħna mhux aċċettabbli. Ser inkomplu nitkellmu għal-ġit tar-residenti sabiex l-ewwel ħarsin ikun l-ambjent rurali tas-Siġġiewi. Il-Kunsill Lokali tas-Siġġiewi qed jitlob l-awtorità tal-PNR u l-Lera biex iżuru ż-żona u jistabbilixxu jekk dan ix-xogħol hux wieħed illegali jew le. L-menti dwar dan ix-xogħol ilhom għattejjin bejn 3 u 4 xhur u wara dawn ix-xhur kollha l-Kunsill ħass li kellu jitlob azzjoni aktar konkreta biex jekk hemm illegalità din titwaqqaf. Il-Kunsill qed jitlob li l-operatur jippreżenta environmental impact assessment fil-waqt li semmiet il-problema tal-munzelli ta' materjal li qed jaqbżu 3 metri. Ġi sostnu li l-barriera għandha timtela biskart tal-kostruzzjoni mhux biskart ieħor li ħalli impatt kbir fuq l-ambjent tas-Siġġiewi. Intant mistoqsi minn Net News, il-Kunsill Lokali qal li mhux jeskludi li jekk is-sitwazzjoni tibqa' kif inhi jieħu passi ulterjuri.